Dr Peter Gatt, ġeologista bis-snin ta' esperjenza, jgħid li t-tankijiet tal-gas kif qed jipproponi l-Partit Laburista fil-pjan tiegħu biex irahhas il-kontijiet tad-dawl u l-ilma, jistgħu jinbnew fuq l-art ta' Delimara bis-swit il-powerstation. Peter Gatt jgħid li ma jistax jifhem għalhemm min qed jgħid li fuq l-art ta' Delimara ma jistgħux jinbnew it-tankijiet tal-gas, meta dan l-argument ma sarx meta mbniet il-powerstation tal-BWSC fuq l-istess art. Dak iż-żmien ftit snin ilu ħadd ma qal li hemmhekk ma tistax tinbena, allura għalfejn issa ngħidu hekk. Iva, dawn tankijiet jistgħu jinbnew hemmhekk basta jkun hemm il-pedamenti tajbin għalihom. Peter Gatt jgħid li l-blatt ta' Delimara huwa dgħajjef, però dan il-fatt jista' jiġi rimedjat billi jkun hemm pedament tajjeb bħal pedament bil-piles jew bil-concrete rafts, kif ġara fil-każ tal-estensjoni tal-BWSC fejn intużaw il-piles. L-istess ħaġa l-proposta li għamel il-Partit Laburista fuq art anki reklamata irti jkollha wkoll dat tip ta' pedamenti, dan ma tfissirx li ma tistax issir, anzi il-fatt li saret fil-każ tal-BWSC tista' ssir ukoll fil-każ tal-proposta tal-Partit Laburista. Dwar il-fatt li l-Prim Ministru Lawrence Gonziet jikkwota jgħid li l-art ta' Delimara hija wisq dgħajfa biex jinbnew it-tankijiet tal-gas kif qed jipproponi l-Partit Laburista, Peter Gatt iwieġeb hekk. Qed nirreferi tajjeb li ġejt kwotat ħażin mill-Prim Ministru? Naħseb li ġara huwa kien hemm min żied fuq dak li għadd b'tali mod li għati interpretazzjoni differenti. Jiena qatt dak li għadd kont ċar ħafna f'dak li għadd u ma tistax iżżid fuq dak li għadd jiena, għax ovvjament dak li żdied kien jagħti interpretazzjoni differenti.